Żewġ proġetti mill-Università ta' Malta msemmijin Teamware u Malta VGSS se jibbenefikaw minn appoġġ finanzjarju ta' 400,000 euro mill-iskema ta' riċerka u innovazzjoni tal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma l-EWA. L-iskema tal-ewwel qed nediet 4 snin ilu diġà investiet aktar minn 2 miljun euro fi 15-il proġett li jindirizzaw l-isfidi tal-enerġija u l-ilma ta' Malta. Il-proġetti ta' din is-sena juru kif ir-riċerka lokali tista' tindirizza l-għanijiet globali ta' sostenibilità fuq li tissaħħaħ ir-reżiljenza u l-effiċjenza. Il-prorettur Professur Inġinier Simon Fabri, id-dekan tal-Fakultà tax-Xjenza Professur Emanuel Sinagra u l-Professur Inġinier Andrew Sammut ingħaqdu mal-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli waqt li ġew preżentati ftehimiet ta' għajnuna. Il-Ministru enfasizzat dwar l-importanza ta' riċerka u l-innovazzjoni għal-futur sostenibbli ta' pajjiżna. Fis-settur li jiena responsabbli minnu ġifieri l-enerġija u l-ilma, il-riċerka u l-innovazzjoni huma importantissimi għalhekk li nħossu li huwa d-dover tagħna bħala gvern li nkunu qegħdin nagħtu s-sapport finanzjarju lil proġetti ta' dan it-tip. U kien ta' pjaċir għalija nara dawn il-proġetti mill-Università ta' Malta li qed jingħataw il-finanzjament mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma li nemmen li dawn huma żewġ proġetti li verament jistgħu joħorġu b'soluzzjonijiet innovattivi li jagħmlu differenza pożittiva. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-Chief Policy Officer Charles Buttigieg fejn saħaq li l-entużjażmu għal dawn l-iskemi juri s-saħħa ta' riċerka lokali u l-potenzjal għal riċerka internazzjonali. Il-Professur Simon Fabri saħaq fuq l-impenn tal-Università lejn ir-riċerka u l-innovazzjoni biex Malta twettaq u timplementa proġetti li jwasslu għal soluzzjoni ġodda fis-sostenibilità tal-ilma u l-enerġija.